l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. B'investiment ta' 2.1 miljun euro tlestaw ix-xogħlijiet fuq il-bini l-ġdid tal-breakwater tal-Marfa. Dan tħabbar mill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-xogħlijiet pubbliċi Chris Bonnet wara żjara fuq is-sit tal-proġett. Dan il-breakwater imur lura 20 ta' snin u sakemm inbena il-port ta' Ċirkewwa f'nofs is-sebgħinijiet kienu jitrakkaw miegħu il-laneċ li kienu joperaw il-vjaġġi bejn Malta u Għawdex, iżda tul is-snin ġarrab sarat konsiderevoli. Wara stħarriġ strutturali ġie konfermat li partijiet sostanzjali mill-istruttura kienu mikulin u għaldaqstant l-Aġenzija Infrastructure Malta bniet mill-ġdid l-istruttura kollha tal-breakwater, inkluża l-gverta twila 85 metru u wiesa 9 metri, il-ħajt li jipproteġiha mill-qawwa tal-mewġ u għamlet tiswiet estensivi fil-pedamenti li hemm fqih il-baħar. Il-kap ta' taqsima marittima ta' Infrastructure Malta Janice Borch qalet li dan il-proġett kien meħtieġ minħabba diversi ħsarat li ġarrab mill-maltempati matul is-snin. Hija żiedet tgħid li dan ix-xogħol kien jinkludi wkoll installazzjoni ta' dawl ġdid u sistemi oħra. L-iskop ta' dan il-breakwater huwa ovvjament għax hawnhekk jidħlu numru ta' sajjieda kif ukoll operaturi u ovvjament ma xtaqniex illi niġu fi stadju fejn da jitkisser waħdu bil-maltemp u ovvjament imbagħad tinqabad illi ma jkollhomx minn fejn jistgħu jaħdmu dawn is-setturi. Bħala proġett ġie jiswa madwar 10 miljuni u huwa wkoll parti finanzjat minn fondi ta' l-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Bonnet spjega li dan il-proġett huwa parti minn proġett akbar ta' restawr ta' breakwaters madwar Malta, inklużi dawk ta' Marsa Xlok, Marsa Skala u issa l-Marfa. Njuri kemm ix-xogħol infrastrutturali f'pajjiżna ma jgħaddix biss fuq it-trasport tat-toroq tagħna iżda anki f'dak li għandu x'jaqsam it-trasport bil-baħar. Baħar li rridu nużaw iktar, baħar li nużaw aħjar u xogħlijiet infrastrutturali huwa proprju mirati biex breakwaters u mollijiet li kellhom bżonn intervent għal ħafna snin għax kellhom ħafna ħsarat, issa qegħdin jiġu irranġati wkoll, ovvjament issa għall poplu Malti biex kun jistgħu igawduhom.